Ina Carmen Saracino, nata all'Università alla Lettur, il classici fil department tal classici u l'archeologia, facoltà d'arti. Ili impingi mi mendu twelit. Ci sentejn ilu skoprejt l-akwarell, watercolor ukoll, u minn dak iż-żmien isni ma mexejn iżjed li watercolor, ntfajt fuq watercolor se huwa medium li huwa adattat ħafna għalija, joġobni li huwa medium ċertu potenzjal, huwa medium nadif ħafna, però huwa medium challenging, joffri sfida kif probabbli kull artist ieħor jammetti. Titgħallem kif għandek issib bilanċ bejn li tħallilu jiddetta il-medium stess u l-ilma fil-fatt kollaborazzjoni bejn il-bniedem, bejn l-artist u l-medium. Li ġara li fil-2018 għalbuni impingi xi canvases għal foyer tal-Fakultà tal-Inġinerija. U kienet sfida kbira għax kont laqajt l-arti ma suġġett li nallem jiena. U minn hemm imbagħad ftit wara skoprejt l-akwarell u ntfajt l-akwarell. U minn dakinhar bqajt għaddej ġmielu bil-produzzjoni artistika. L-arti hija struggle, hija taqbida kontinwa u hekk għandha tkun, hija proċess ta' tfittxija, ta' skoperta, dik sentiment ta' accomplishment ukoll.